Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis qal li tħossu qisu Mel Gibson għax qed ikun kuljum fl-aħbarijiet ta' One. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Ellis qal li tħossu bħal attur Amerikan magħruf bħal films kbar bħal Braveheart u The Passion of the Christ. Ellis li l-gazzetti rapportaw li ma ħallas is-salarji tal-ħaddiema tal-kumpanija tiegħu u lanqas il-bonus statutorju sejjaħ l-istazzjon One bħala wieħed fallut. Nhar it-tnejn ġew Ellis ammetta li l-kumpanija tiegħu gawdiet minn proġett infrastrutturali li sar f'Għawdex li fuqu għamel pressjoni fil-Parlament iżda qal li ma kienx jaf b'dan. Jiena la kont naf il-kontrattur u la kont naf li dal-kontrattur qed jieħu xogħol mingħand il-kumpanija tal-familja tiegħi. Ellis kienet jagħmel pressjoni b'tali mod li influenza r-rata li bih jimxi x-xogħol fuq il-proġett tal-Gvern f'toroq fejn silem u limiti tan-nadur. Filwaqt li bil-moħħbi l-kumpanija tiegħu kienet qiegħda tipprovdi kwantità ta' materjal tal-kostruzzjoni għall-istess proġett. Jirriżulta l-kumpanija Gozo Concrete Products Limited li Ellis imexxi maħutu għandha tagħti ammont konsiderevoli ta' flus lil diversi kuntratturi għawċin. Għaldaqstant il-kumpanija Ellis qiegħda taqta' d-dejn li għandha billi tpartat materjali li tipproduċi, inkluż il-bricks. Fil-fatt il-gazzetta Kulħadd li magħha komplet il-gazzetta llum kienet irrapportat kif il-kumpanija ta' Ellis issupplixxiet madwar 50,000 bricks għall kuntrattur ewlieni li rebaħ is-sejħa tal-offerti għal proġett kbir li jmiss mal-konfini ta' Insilem u n-nadur. Il-valur ta' dan il-bricks u stmat li jiswa madwar 50,000 euro. Moa News, Ellis qal li ma jħoss li għandu jirriżenja u batna għand Bernard Gregg biex nistaqsuh jekk il-kap nazzjonalista irrid ikeċċih. Għaliex Bernard Gregg irid ikeċċik? Dak saqsi għalilu. M'għandekx tirriżenja, doktor? Riżenja kieku diġà riżenjajt. M'għandekx għaliex. Okej, li m'għandix għal xiex. Meta mbagħad staqsejna lil Gregg, il-kap tal-Oppożizzjoni ċeda l-Ellis u qal il-każ huwa magħluq. Bieraħ saqsejt il-Joe Ellis għaliex trid tkeċċih inti u għalinna nsaqsu lilek tgħidilna għaliex. Dwar Joe Ellis jiena smajt dak illi kellu x'jgħidli l-ispjega tiegħu sa issa jiena kuntent dik l-ispjega u allura dik il-kwistjoni hija magħluqa f'dan is-sens. Oh, you're a freak. We might need freaks in this film. Dan ma jistax jingħad l-istess fuq Mel Gibson, l-attur li issa għandu id-deputat parlamentari Joe Ellis li jħossu bħalu. Dan għaliex il-karriera ta' Gibson fil-films għada ma nalqitx.